Malta kienet qed tieħu sehem għall-ewwel darba f'dan l-istudju tal-Bank Dinji li ma' studju jagħmel analiżi dwar kemm huwa faċli u diffiċli biex persuna tagħmel in-negozju f'185 pajjiż madwar id-dinja. Minn fost dawn il-pajjiżi kollha Malta tikkwalifika fil-102 postijiet u hija l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha fejn jeżistu l-ikbar diffikultajiet biex fih isir in-negozju. Fost il-pajjiżi li l-Bank Dinji qis li fihom huwa ħafna iktar faċli minn pajjiżna biex fihom isir in-negozju, hemm qatt ta' pajjiżi li mhumiex Ewropej bħal Ghana, il-Mongolja, in-Namibja, il-Gwatemala, Zambja, il-Vjetnam u l-Mongolja fost oħrajn. Il-maġġoranza tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea huma mal-ewwel 50 pajjiż fid-dinja illi fihom huwa faċli li jsir in-negozju. L-iktar pajjiż Ewropew li fih jeżistu l-inqas diffikultajiet biex isir in-negozju huwa id-Danimarka. Il-Bank Dinji jgħid li pajjiżna jiġi fil-150 post mill-lista ta' 185 pajjiż meta xi ħadd jiġi biex jiftaħ negozju. Għal dak li huwa ħruġ tal-permessi tal-bini, pajjiżna jiġi fil-167 post. Pajjiżna kiseb riżultat qar f'dak li huwa akkwist ta' kreditu minn negozji. Mill-lista ta' 185 pajjiż, Malta qiegħda fil-176 post, fl-istess livell tas Sirja. F'dak li huwa akkwist tal-provista tad-dawl minn negozji Maltin, pajjiżna jinsab fil-111 post. Mir-rapport tal-Bank Dinji jirriżulta li biex negozju jingħata provista tad-dawl f'pajjiżna jieħu 136 ġurnata. Fil-Ġermanja, pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea, negozju jingħata provista tad-dawl fi żmien 17 il-ġurnata. Il-Bank Dinji sab li l-iktar pajjiż fid-dinja illi fih huwa faċli illi jsir negozju huwa Singapore.